Iż-żmien tal-Avvent hu żmien ta' tħejjija u stennija għall-miliet. U żmien fejn il-qalb tagħna tintela b'ħafna xewqat, ħolmiet u tamiet. Ħolmiet u tamiet għal kuntentizza vera, għall-imħabba u għaliex le, għal ftit ħniena u kompassjoni. Ejjew f'dan iż-żmien ta' stennija nagħmlu il-ħolmiet u it-tamiet tagħna realtà. U dan billi inrawmu ġewwa fina qalb mimlija rispett u dejjem miftuħa għall-oħrajn.